Wara aktar minn 11 siegħa ta' diskussjoni l-bieraħ fil-Parlament ftit wara l-ħin ta' nofsinhar ittieħed il-vot deċiżiv dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern ippreżentata mill-Oppożizzjoni. 34 deputat ivvutaw favur il-mozzjoni, 34 ivvutaw kontra, waqt li kien hemm astensjoni waħda, dik ta' Franco De Bono. B'dan il-mod il-Prim Ministru Laurence Gonzi tilef il-maġġoranza parlamentari tiegħu. Kien fit-13 ta' Jannar li l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern, mozzjoni li kienet tgħid li l-Kamra tad Deputati m'għandix fiduċja fil-Gvern. Wara li qara r-riżultat l-Speaker kompla jitkellem fejn spjega li skont il-Kostituzzjoni u l-prinċipji proċedurali tal-Parlament Ingliż li jimxi magħhom il-Parlament tagħna huwa kellu jivvota wkoll. Il-poplu jistenna li l-Prim Ministru Laurence Gonzi joħroġ lil pajjiż mill-kriżi li kompla jidħol fiha wara l-vot tal-bieraħ u bil-kejl tiegħu stess dan jista' jsir billi jsejjaħ elezzjoni ġenerali. F'konferenza tal-aħbarijiet Joseph Muscat qal li bil-kejl il-Prim Ministru poġġa għalih innifsu nhar il-Ħadd meta qal li rid iċ-ċertezza li jista' jibqa' jmexxi bla problemi, il-vot tal-bieraħ kien falliment ta' Laurence Gonzi. Il-Prim Ministru ma jistax jibqa' jilgħab bil-pajjiż bilan li jgwadanja żmien. B'dak li ġara l-ħamis fil-Parlament, l-inċertezza bl-ebda mod ma naqset, anzi żdiedet. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet, Muscat qal li l-Prim Ministru għala daqqa ta' ħarta kbira politikament għaliex ma kienx kapaċi jassigura l-appoġġ tal-maġġoranza tad-deputati tiegħu. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit Laburista m'għandu ebda għaġla li jmur għall-elezzjoni ġenerali. Konferenza tal-aħbarijiet li ħadet bis-4 minuti wara li ftit tal-ħin qabel naqas milli jikseb l-appoġġ tal-maġġoranza tad-deputati, il-Prim Ministru Laurence Gonzi xorta qal li l-vot kien ċar u kategoriku. Il-dibattitu li beda nhar it-tnejn issa ingħala vot ċar u kategoriku dal-vot. Il-mozzjoni li ppreżenta il-kap tal-Oppożizzjoni ma sabitx il-maġġoranza. Minkejja li qal li wara dal-vot mhux kollox huwa normali, żied li huwa sejb għaddej bix-xogħol tiegħu b'mod normali. Fost l-oħrajn ħabbar li nhar it-tnejn se jattendi għal summit tal-Unjoni Ewropea. Illi nhar it-tnejn li ġejjin hemm summit importanti, informali imma importanti tal-Unjoni Ewropea illi ser nattendi għalih. Il-pass li jmiss kont Laurence Gonzi huwa li jsolvi l-kriżi internament fil-Partit Nazzjonalista. Ura nittama li fil-ġranet li ġejjin nkunu nistgħu wkoll jien inkun nista' flimkien ma' sħabi nieħu inizjattivi interni fil-partit biex naċċertaw li jkolli l-Partit Nazzjonalista kollu warajja. Fit-tmiem il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru ma ċċettax li jwieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Prim Ministru, l-vot ta' dalgħodu jagħtik iċ-ċertezza li tlabt il-ħadd? Ftit tal-ħin qabel bdiet il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Austin Gadder jagħti istruzzjonijiet dwar kif għandhom jintramaw il-bnadar fejn kien se jitkellem Laurence Gonzi. Min ftit wara d-9 ta' filgħodu fi Pjazza San George bdew jinġabru l-ewwel gruppi ta' nies. Għal-bidu ma derux ħafna membri tal-pubbliku iżda aktar ma għadda l-ħin aktar bdew jinġabru n-nies li sfidaw il-kessa ta' filgħodu. Bdiet inħassu wkoll il-preżenza qawwija tal-pulizija fejn il-membri tal-korp bdew jagħmlu xogħolhom biex jikkontrollaw il-pubbliku preżenti. Ma li sar magħruf li Franco De Bono kien astjena l-aħbar ġriet fost il-folla li mbagħad bdiet tistenna lill membri parlamentari ħerġin biex tirreaġixxi għal dak li kien għadu kemm ġara. Ftit wara d-deputati li għaxu kollox minn ġewwa l-Parlament ħarġu għad-derarari tal-folla kbira quddiem il-Parlament. Il-folla kienet imħalta, iżda l-aktar storpjużi kienu il-Partitari Nazzjonalisti li laqgħu lid-deputati tagħhom b'ċabċib u għajjat. Sepp li dal-vot solva l-problemi tal-Prim Ministru? Solva l-problemi dal-vot? Solvi għam il-problemi? Taħseb li Prim Ministru aċċerta ruħu bil-maġġoranza b'dal-vot? Xinħareġ Franco De Bono ħafna mill-istess partitari bdew jgħidu kliem ta' kuraġġ għal backbencher nazzjonalista li bl-astensjoni tiegħu il-Prim Ministru Laurence Gonzi tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Iddominatu koll l-ostilità tal-partitari nazzjonalisti fil-konfront tal-membri tal-Oppożizzjoni, speċjalment għal kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat.
L-isterizmu tal-Partitari Nazzjonalisti kompla jeskala meta mill-Parlament ħareġ il-Prim Ministru Lorenz Gonzi li kien akkumpanjat mill-Ministru Austin Gatt. Wara l-vot tal-bieraħ huwa news ħal-fema ta' bosta opinjonisti li tkellmu dwar is-sinifikat ta' dak li ġara l-bieraħ fil-Parlament. Il-kol qablu li s-sitwazzjoni preżenti qed toħloq aktar inċertezzi u li l-gvern ta' Gonzi PN qed imexxi mingħajr maġġoranza. Lino Spiteri qal li Lorenz Gonzi qed jaħrab mir-realtà meta din hija waħda ċara dik li l-Prim Ministru ma ġabx il-maġġoranza. L-editur maniġerjali Xavier Balzan qal li jidher ċar li hemm kwistjoni ta' instabilità li trid tiġi indirizzata. Is-soċjologu Andrew Azzoppardi qal li ninsabu f'sitwazzjoni fejn pajjiżna għandu gvern muġuħ u wieħed irid jara jekk hux ser nexxielu jfieq. L-eks-President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli qal li jekk is-sitwazzjoni ma tinbidilx trid tissejjaħ elezzjoni ġenerali.